Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Għawdex huwa eżempju ta' kif it-tkabbir ekonomiku jrid ikompli jirriżulta fil-ġid komuni u l-ħarsien tal-identità waqt konferenza li fakret il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Dr. Abela qal li llum ma nitkellmux iżjed fuq li Għawdex ma jaqax lura iżda fuq Għawdex bħala eżempju li fih jiżżewġu tkabbir ekonomiku mal-ġid komuni. Il-Prim Ministru qal li dan jiġi bil-ħarsien tal-identità Awċija li tiġbor fiha l-kultura Awċija, il-wirt rurali u urban ta' Għawdex. Robert Abela semma t-tieni fiber optic cable tlesta u l-permessi li ġab il-gvern biex jibda xogħol fuq l-airfield. Kompla jgħid li fl-2023 l-ekonomija rasal ras f'Għawdex kibret b'aktar minn darba u nofs ta' kemm kibret bejn l-2008 u l-2013. Il-Prim Ministru qal li llum f'Għawdex jaħdmu mas-settur privat id-doppju ta' dawk li kienu jaħdmu 10 snin ilu. U tkellem ukoll fuq l-investiment infrastrutturali li qed issir f'Għawdex fosthom fl-iskola primarja tar-Rabat u tan-Nadur waqt li għaddej ġmielu x-xogħol fuq ċentru akwatiku sportiv. Robert Abela awgura aktar suċċessi li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija u qal li l-Gvern ħares aktar lejn il-futur bl-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li Għawdex hija ħolqa importanti fl-ekonomija ta' Malta imma enfasizza li għandha tkun awtonoma u gżira reġjun. Qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li Għawdex għandu identità tiegħu u li dan għandu jispira biex jittieħdu d-deċiżjonijiet biex Għawdex jimxi l-qudiem. Dr. Grech qal li Għawdex jista' jagħmel progress grazzi għal ħiliet ta' kulħadd. Il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija ħolqot opportunitajiet tan-negozji. Enfasizzat li konnettività ma' Malta tibqa' dejjem kruċjali għal Awċin. Ikkwotat ir-rapport Gozo Business Sentiment li qalet juru li jeżistu ċirkostanzi li inkwetaw lis sidien tan-negozji Awċin fosthom in-nuqqas ta' riżorsa umana. Il-President qalet li f'Għawdex donnu għatem l-idea li l-impjeg mal-Gvern huwa preferut milli mal-privatu qalet li dan ixekkel prospetti ġodda. Tkellmet ukoll fuq il-bżonn li jkun protett il-pajsaġġ Awċi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Galea qal li l-Gvern investa b'mod sostanzjali fit-tieni fiber optic link bejn iż-żewġ gżejjer ukoll f'Business Hub imma qal li jidher li dan qed jattira entitajiet tal-Gvern biss. Galea qal li biex Għawdex jirnexxi hemm bżonn aktar awtonomija, titjib il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u jiġi modernizzat il-port li qal issa sar żgħir wisq għat-traffiku li hemm. Michael Galea qal ukoll li s-servizz tas-saħħa tjib f'Għawdex b'MRI, link dirett tal-helikopter, magna ġdida tal-mammogram u sosta li Għawdex hekk jixraqlu. Dwar l-ambjent Michael Galea qal li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija kemm il-darba wrid titħassib tagħha dwar ir-ritmu ta' żvilupp li għaddej. Qal li l-Kamra trid aktar kontrolli fuq l-industrija tal-kostruzzjoni f'Għawdex bil-bilanċ bejn żvilupp, ħarsien u konservazzjoni.